F'dik li tista' tiġi deskritta bħala ammissjoni li l-Prim Ministru Joseph Muscat għadu ma realizzax l-impatt li żieda fir-rata tal-qatt qed tħalli fuq l-ekonomija Maltija, wieħed mill-kummenti ta' reazzjoni li ta' għaż-żieda fil-qatt kien li suppost fl-ewwel sena ta' Gvern Laburista il-qatt sploda. Suppost l-ammont ta' nies jirreġistraw zbroffa, ma ġarax hekk, qiegħda inċekk. Ġieli ċaqalqu ftit lem u ftit law. Imma ninsabu fid-direzzjoni tajba. Fl-istess attività politika fin-naxxar Muscat ta' reazzjoni oħra għal din iż-żieda fil-qatt u ta' l-interpretazzjoni tiegħu għal dan il-fenomenu xahar wara l-ieħor. Għalli ġew aħna qegħdin nirrekrutjaw, għalli xtaqt nirrekrutja persuna ġiet applikat u rajt li kellha requirements kollha li hemm bżonn biex taħdem fil-factory floor, li taħdem fuq ċertu magna, għalli għamiltila l-interview, kienet persuna tajba li tista' titgħallem u kollox, għalli taf fuq xiex irrifjutat qedlu fuq xiex. Għalli għax ma rridx tneħħi nail extensions, għax qalet għalli waħna bis-safety tal-fabrika tagħna ma nistgħux nippermettu li jkun hemm ċertu acrylic dak il-materjal li jkun qiegħed fil-xismu. Issa tgħidli fula f'qara ma nafx. Il-Partit Nazzjonalista ilu ġimgħat sħaħ jappella lill Prim Ministru biex jindirizza din il-problema u joħloq ambjent ekonomiku li jiġġenera l-impjiegi. Iżda r-risposta tal-Prim Ministru hija indirizzata lil dawk li għandhom ix-xogħol u appellalhom biex japprezzaw dak li għandhom. F'dik li tista' tiġi interpretata bħala teddida għal post tax-xogħol tagħhom. Jien naħseb iżda illi rridu f'dan iż-żmien nerġgħu nirriskopru iva l-valur tax-xogħol. Kritika ħarxa li qed issir fil-konfront tal-Gvern hija dik tal-weda miksura tal-meritokrazija. Mhux Gvern li jħaddem lil-Laburisti ġenwini, iżda Gvern li jħaddem biss nies tal-qalba. L-Europarlamentari Laburista Marlene Mizzi ammettiet li teżisti din it-tip ta' mentalità. Irridu neqerdu id-them and us mentality. Ġifieri, irridu neqerdu dik il-mentalità ta' li qed tifret ħafna. L-attività politika tal-Partit Laburista kienet indirizzata wkoll miċ-Chairman tal-Bank of Valletta John Castor White li ddefenda lill-Gvern għad-deċiżjonijiet li ħa fl-ewwel sena tiegħu.